Għal żmien il-miliet Coca-Cola bdiet skema online fejn il-konsumaturi jistgħu jġemgħu il-punti u jisarfuhom f'rigali esklusivi. Mug b'marfa, paring gwanti tajbin għal touchscreen, set ta' table mats, set ta' tliet tazzi, polar bear soft toy jew inkella żewġ polar bears żgħar. Żuru is-seed points.mycoke.com.mt iftħu kontur gifts account jew jekk ġa għandkom. Illogjaw fuq isimkom daħlu in-numri li ssibu taħt il-labels u godu goż ġemmgħu il-punti għar-rigali li tixtiequ.